Il-Prim Ministru Joseph Muscat flimkien mal-Ministru Karmenu Vella laqgħu l-assoċjazjoni tal-lukandi u r-ristoranti f'Kastilja. L-impenn fil-qasam tat-turiżmu kienet it-tema ewlenija li ġiet diskussa u kif dan il-qasam jista' jtejjeb il-livelli tiegħu ħalli verament Malta tkun waħda mill-iktar pajjiżi kompetittivi. Il-Prim Ministru indirizza din il-laqgħa u għal kif il-Gvern qed jaħdem qatt jaħseb biex iżid il-kapaċità ta' seats, xi ħaġa li diġà għamel fix-xhur li għaddew. Permezz ta' pjan holistiku li jiġbor madwaru ideat u pariri minn dawk esperti fil-qasam, il-Gvern se jkun qed jasal għal miri turistiċi tiegħu għal din is-sena. Tkellem ukoll il-Ministru għat-Turiżmu Karmenu Vella fejn enfasizza l-importanza li jiżdiedu l-okkupanza ta' sodod fil-lukandi mhux biss żmien viċin, iżda anke l-10 snin li ġejjin. Minnaħa tiegħu il-President tal-Assoċjazjoni faħħar l-impenn dirett tal-Gvern f'dan is-settur. Spjega kif dawn ix-xhur is-settur tat-turiżmu jkun aktar kajman, iżda l-indikazzjonijiet għal dan il-perjodu ta' din is-sena juru ottimiżmu. Insista li jrid isir iktar xogħol biex ikunu attirati turisti ta' kwalità għolja biex bekk iħallu iktar flus f'pajjiżna. Temm jgħid li konvint li l-ħidma viċin li qed issir mal-Gvern qed tissarraf f'riżultati pożittivi u prova ta' dan huma r-riżultati rekord li ntlaħqu s-sena li għaddiet.